Min żmien għal żmien nisimgħu b'appelli mill-Bank tad-Demm għal donazzjonijiet tad-demm u żmien tas-sajf mhux eċċezzjoni. Għalkemm il-ħażna għal dan iż-żmien ikunu ilhom jaħsbu għaliha biex ma jinqabdux fuq siq waħda, l-inċidenti ta' traffiku li dejjem qed jiżdiedu iżidu l-isfida tar-riserva tad-demm. Iltqajna ma' Tony Mikallef li jaħdem fil-Bank tad-Demm li fissrilna xi jfisser inċident f'termini ta' boros ta' demm. 150 inċident gravi kważi tista' tgħid wieħed kuljum. U inċident gravi jfisser li kapaċi jħoddlok 20, 30, 40 borza. Ma tistax tgħid kemm, jiddependi d-daqqa kemm tkun kbira u jiddependi d-daqqa fejn tkun saret ġol persuna. Din hija waħda mir-raġunijiet għaliex il-ħidma biex jiżdiedu donaturi hija waħda kostanti. Il-mira huwa li niġbru 50 borza demm kuljum. Sabiex niġbru 50 borza demm kuljum aħna rridu madwar 70 donatura li xiex nikkalkulaw 20 minnhom għalkemm jiġu ma jkunux eligibbli biex jagħtu id-demm. Għalhekk staqsejna min ma jistax ikun donatur. Mikallef fisser kif fil-prinċipju kull minnu f'saħħtu għandu bejn 17 u 68 sena jista' jagħti d-demm. Iżda hemm fatturi li jagħmluk ineligibbli għal żmien temporanju jew permanenti. Eżempju ta' dan huwa s-safar. Is-safar huwa anke bħalissa għandna ċertu restrizzjonijiet li daħlu fis-seħħ dawn l-aħħar jiem imħabba l-West Nile virus fil-fatt min ikun mar in-Russja, min ikun anke mar in-naħa ta' Bologna l-Italja ma jkunx jista' jagħti demm jekk ma jkunux għaddew tal-inqas 4 ġimgħat. U anke din hija marbut magħha mill-West Nile virus. Xi ħaġa li taffettwa wkoll kull min ikun mar il-Kanada jew l-Amerika. Mikallef fisser kif bħalissa r-riserva tad-demm ta' tip A positive huwa tajjeb ferm, iżda hemm deficit għal demm O positive u O negative. Jekk qed titħajjar is-salva ħajja u tagħti d-demm f'dawn il-jiem ta' vaganzi, għandek tixrob ħafna ilma u żżur il-banka tad-demm mit-8:09 ta' filgħodu sas-6 ta' filgħaxija jew issib il-Blood Donation Unit li ta' kuljum iħu fil-Gżejjer Maltin.